Anna Kalleja ngħatat il-Premju Ħaddiema tas-Sena, dan grazzi għal ħidma tagħha fl-isport ma' persuni b'diżabilità. Dan waqt il-Premju Nazzjonali Ħaddiema tas-Sena 2025 fejn preżenti kien hemm is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul. Ċertament dan l-onuri ġor miegħu snin twal ta' ħidma ma' persuni li forsi kellhom challenges f'ħajjithom u li sabu lilna bħala Special Olympics biex ngħinuhom. F'dan il-lejl ta' premjazzjoni ġew iċċelebrati 10 kategoriji. Fost ir-rebbieħa kien hemm Alfred Grixti bħala l-Kap tas-Sena, Silvio Kassar bħala l-Maniġier tas-Sena, il-Fita rebħu t-Tim tas-Sena u l-Bank of Valletta rebħu l-iktar organizzazzjoni inklusiva. Din is-sena tnieda premju ġdid bħala rikonoxximent speċjali li ntrebħet minn Marsa Scala FC Youth Nursery. Dan grazzi għat twaqqif tas-sezzjoni ġdida fejn tfal bid-Down syndrome qed jingħataw iċ-ċans li jipparteċipaw fl-isport. Din is-sena kien hemm ukoll rekord ta' aktar minn 150 nominazzjoni li ġew sottomessi. Is-Segretarju Parlamentari Ellul spjega li l-Gvern qed imexxi diskussjoni nazzjonali dwar ir-right to disconnect, miżura mmirata li tgħin lil ħaddiema jgawdu aktar ħin ta' kwalità mal-familji tagħhom. Nikkonsidra s-serata tal-lejla bħala waħda speċjali għaliex matula nirrikonoxxu l-bżulija u r-reżiljenza tal-ħaddiem Malti. Kif ukoll dawk l-organizzazzjonijiet li jagħmlu differenza fis-soċjetà tagħna. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm ukoll l-Aġent President Helena Dalli.